b'xortik? Jekk sibt nagħla jew werqa bħal din, jew nanna kola, jekk tmiss linja meta tbassar xi ħaġa sabiħa, jew jekk tefawlek ir-rossnej meta żewwixt, jew għamlitlek ix-xita, jew kissirt fl-xkun xampanja fuq il-pruwa, allura iva, b'xortik. Imma jekk qasam quddiemek qattus iswed, jew kissirt mera, jew waqqajt il-melħ, jew ftaħt umbrella ġewwa, jew għaddejt minn taħt sellum, allura le. U għal xejn toqgħod tfittex minn fejn ġejjin das-superstizzjonijiet. Ħafna baqgħu iferfru minn żminijiet pagani, uħud jissimbolizzaw xi ħaġa, imma ħafna vera ma ssibilhomx tarf, jew almenu mhux tarf wieħed. Vera li ċerti numri iktar iġibu xorti minn oħrajn? Ħafna kulturi jemmnu li jekku. In-numru 7, it-8, it-13 kollu huma numri li huma assoċjati max-xorti tajba jew ħażina. Għaċ-Ċiniżi ċerti numri għandhom tifsira ta' ferħ, ta' saħħa u ta' ħajja twila. In-numru 168 iġib il-ġid, hekk jemmnu, u ħafna kumpaniji jużawh f'isimhom. Imma proprjament xi tkun ix-xorti? Teknikament, ix-xorti hija xi ħaġa li tiġri li m'għandekx kontroll fuqha. Skont il-matematika, kollox għandu x'jaqsam mal-liġi tal-probabbiltà. U l-probabbiltà ma taraf lil ħadd mod personali. Imma xorta jidher li ħafna nies jipprovaw jaffettwawha b'xi mod jew ieħor, u min jilbes ċertu oġġetti biex iġibilhom ix-xorti, xi ġisirana jew xi kulur, u min jibgħatlek chain letter lil 10 min nies bit-tama li ġibilhom ix-xorti, u min jagħmillek kull xorta ta' ritwal. Imma x-xorti vera teżisti? Skont ir-reliġjon Kristjana u anke l-Iżlam hija rrieda t'Alla li tiddetta dak li jiġri u mhix kwistjoni ta' xorti. Reliġjonijiet oħra jaċċettaw li x-xorti tista' anke tħajjara permezz ta' ċerti ritwali. Fl-aqwa tiegħu, ir-reliġjon ta' Maja kien jinvolvi ritwali fejn min kellu bżonn ix-xorti kien inexxi d-demm fuq l-artal biex joġob il-lallat. U fl-Afrika min jemmen fil-vudu jemmen li possibbli li ħadd ieħor ibiddillek xortik. Min kienet l-Alla Fortuna? Skont il-mitoloġija Rumana, Fortuna kienet l-Alla tax-xorti u tad-destin. Ġieli kienu juruha mamda jew għamja biex juru li x-xorti tista' tiġik tajba jew ħażina. Għaliex hawn minn dejjem donna tiġih tajba? Il-professur Richard Wiseman assolutament trid ikun jaf u ntefa' fir-riċerka. X'għamel? Għamel esperiment vera interessanti fost nies li jqisu li huma b'xortihom u fost oħrajn li jqisu li mhumiex. Tom gazzetta kull wieħed. Fil-gazzetta kien hemm avviż kbir li jekk tarah u tirrappurtah stajt tirbaħ 250 lira. Der biċ-ċar li dawk li jqisu li huma b'xortihom raw ir-riklam u pprovaw irrappurtawh u fil-fatt rebħu 250 lira. L-oħrajn li nqas b'xortihom jew rawh u njorawh jew ma setgħux jemmnu u laqqas biss irrappurtaw. Ir-riżultat kien li aktar minn kull ħaġa oħra huwa l-mod kif jaħsbu u l-attitudni tagħhom li ġibilhom ix-xorti lin-nies li jqisu li huma b'xortihom. M'għandhomx id-dubju li forsi jista' jżommuhom milli japprofittaw ruhom, ma jitilfuhiex opportunità jekk tiġihom okkażjoni tajba jemmnu u jipprovaw, anke jekk ma jkunux qed jistennewha. Bħalma qal Tennessee Williams tkun b'xortik jekk temmen li int b'xortik.